Grazie. Stajna faċilment konna aħwa jiena zittek u ommu Klara. It-l-Italjana trabbejna fl-istess istitut. U għalkemm li li kienu qaluli li l-ġenituri tiegħi mill-Palestina, jiena għandi ċittadinanza Maltija għax trabbejt Malta bħala refugjata. Qatt semmitni miegħek? Magħku? Ma niftakarx. Għax daħlet Tas-Soru? Għax ma tgħidilix li bikem rajt għal zitek kemm damet il-kunvent lis-Sinjorina. Michelle. Jisimni Michelle. Armla. Żewġi mit disa' xhur ilu. Allura ma kellkomx wisq kuntatt magħha? Wara li daħlet Tas-Soru issa għatat kull kuntatt li kellha ma' kulħadd. Jien ma nafix, ma' John kien jitkellem ħafna fuqha fil-bidu. Inqasni ħafna. Għal xi raġuni tlifna kull kuntatt. Naf li għadek ġija minn barra mhux biex inkeċċik, imma fiex nistgħu naqdu propjament. Għandek raġun, niskuża ruħi. Le, poġġi, m'għandniex għaġla. Hekk jew hekk m'għandniex deħlin naqdu issa. Ejli, minn fejn ġejja? Miss Sirja. Kont ngħix Damasku mar-raġel tiegħi Ġamil. Kif għadtilkom mid-disa' xhur ilu. Il-belt ta' Damasku ma dat fisser xejn għalija. Għandek tfal? It-sija kienet tafu l-żewġek. Le, il-tqajt miegħu fix-xogħol tiegħi l-Palestina. X'kont tagħmel? Kont naħdem mad-Dipartiment tal-Għajnuna Soċjali. Jaħsibek iddum Malta? Qadni ma nafx. Imma nixtieq li niltaqa' man-nies li kont nafgħu Malta qabel niddeċidi nitlaq x'lura jew. Jekk trid nisalaqek mommi u mammi Sirri? Nixtieq ħafna. Malli nixtieq żguru li jekk dejjem tkunu ġentili, forsi tgħiduli kif nagħmel biex nara id-dar il-kbira minn ġewwa. Hemmhekk għattajt ħafna minn żużiti u għandi memorji ferm sbieħ. Kombinazzjoni dik id-dar u qatt taħt idejn issa. Tassew. Iva. Ngħidlek il-verità dni ma dħalx fiha. U ma kontx biħsibni nidħol fiha issa qabel nirranġa xi affarijiet. Qed nifhem. Jiġifieri m'għandekx pjani li tidħol fiha. Mhux għalissa. Mhux għalissa. Yes, xalli bżon. Ġejn tal-tani għajn kjoġ buk, Mrs. Iva, għamlet lek xaħġa? Mus suppost għala. Le, xejat, forsi, insomma. Min għalija kelli naddi għalija għawek dal-ħodu? Ma nafx, ma għalt li xej. Mux għax tajli ħafna affarijiet ta' tanja tiegħi. Imma ikolli ngħid li nsiet għaliex ilha ftit li ħarġet. Ħarġet? Ħarġet xi nofsija ilu. Semmit li però li kellha tiltaqa' ma' xi ħadd. Inti x'ismek? Aldo. Jista' jkun ta'. Allura inti l-boyfriend tagħha? Iva, sinjura. Ha, ilek tafa? Xi xahar. Ah, ilkom xahar, eh? Tajjeb, x'tagħmel inti Aldo? Jien qed nistudja l-inġinjerija.
Bravo, proset għalik. U toġbok? Tanja? Le, l-inġinerija. Insomma. U Tanja? Ma tantx naħseb li toġobu l-inġinerija jien. Le, mhux l-inġinerija. Tanja toġbok lilek? Mhux hekk. Iftit moħħi rrieħ imma insomma. Naturalment inti moħħok biex taħseb għall-futur, mhux hekk? Imma dawn huma affarijiet tal-meraviglja li ruħilha telqet. Telqet. Però tinkwitax ta' meta tiġi, ngħidilha li ġejt għalija. Issa nara niltaqax magħha, jien naffejt kun dik. Inti taf. Nawguralek. Ok, thank you. Gurali. Nasib aħjar din ħakin zed tixtri, b'saka minn sifejn i-parkja. Nasib aħjar, u. Inti fil-kasek ma s-sirx fejt i-parkja b'a sejra sa' tuħt istanni miħaw. Mux nitlaq, nitlaq. Issa narek n-sirx fejn i-parkja, ma n-sirx n-standik ximkien, wara kollox mobile, ma nix? Suħlew, dami. Mela minni speċa l-ewwel iċempel, ok? Iju, l-importanti li tinqeda inti. Ciao. Ma kien sanħal li bomblu dik il-kwalità jisraq lil-bajtar mill-għalqa ta' jgħu. Għal t-dibunju ta', inti ħadd ma jgħaddi għal ix-xamija ta'. Ismaħħa, ismaħħa. Mela, kalli pula tal-bajtar, għażad taħt il-kamra tal-bajt fejn kien jirqu ġuzi Alla jtih il-Gloria meta kien jistedlu mniru biex ma nismgħux jinħol. Għatallajt barmil tal-plastik miegħek, dok l-aħdar dok tal-mankumewiċ, insomma, tallajtu minn bl-ilma. U qatt nistenna fuq il-kamra. Waħdek billej! U dak mhux għajn, mela dol li jew, dejjem meġija. U bissir da ta' fejn tew bil-ksaq qabadni naqra. Miex qabdek. U qabadnejna. Insomma minn duh. U biex ma noqgħodx ninżel isfi. Għamilt fil-bormej. Ma lafet li ta' niqsin kwarta fil-udu nisimaw ġajja rumblu xaħam liju u kif ġiħazot taħtej najjatlu rumblu għalli ħoris il-fuqa u kun nistan waddablu il-bar mil-blik għallu fiħ insomma tittaru għaqta kif zuras imma lejlu tittara buħalqo miftuħi ħoris il-fuqa Ukoll. Ġiet il-bira billej. Jien m'għandix idea tagħha. Qalet li trabbit mala. Li tiftakar niżar lili. Michel. Kienet titla' waħda r-rezett miegħek u mazitek kultant ta' bilħa. Mel-ħej, m'hemmx tara, ma jistax ikun mod ieħor. Imma lura ġa, kif m'għandek xemment li kien ikun hemm mara oħra magħek hemm fid-dur, possibbli? Mhux dik il-problema tiegħi ċans. Mhux dak il-vort li nħoss f'ħajti. Xiex. Il-passat hemm parti kbira minnu
ma nafsa għamilna. Niftakar affarijiet żgħar imma l-bqija ma nafx. Qatt ma stajt nifhem hadi l-ħaġa. Imma inti ħolek għal fejn ħatoqgħod ħabbel rosak biex terġa' sibdu l-passwort. Dik irħilu sagħda. Għax qatt ma naf laħas sejt nidaqshekk. Kuntent taqslek iż-żmien ċans. Ejjo ma jekk inti qed tgħid li m'għandek x'emment. Imma niftakar li kont kuntent, anzi, naf! U li biex nagħmel minn kollox biex niskopri dak iż-żmien, lanqas jekk joqtolni. Ġan, irħilu dul paroli, fhemt? ċertu jaffurijiet dunna mikunu magħmuli apposta biex duk li jkun jinsija. Sisti, mela le, jekk għandek imma biex issib il-poċi u lejna f'qelbek illum mhux il-passot. Mhux hekk qed nipprova nagħmel. Qarrab inqal għall-baħar, belentaw. Dejma u jien? Ejwa nof. U dunna kanka li ġanni dejjama wkell dulħej, tofokell. U weħja ċensa għax timbarazza. Dik tuf li niċajta maħħajjen u xbieru xbej. Għammur inkompli ġewwa jien. Kompli, kompli. Għanda elba ta' d-deb dik it-tifla. Parti mill-passat tiegħi. Xiex? Omma, int. Tamlu parti kbira mill-passat tiegħi, ċens. Ejju, ejju. U din Michelle ukoll. Ridek tiltaqa' magħha. Jien. Għala, ġan. Għax għandi f'moħħi li malli tara, sa tarafhom mill-ewwel. U naħseb li hemm xi ħaġa oħra x'nitgħallem fuq il-passat tiegħi meta nismagħhom titkellmu fuq dak iż-żmien. Iż-żmien li nista' niftakar xejn fuq. Kam kibrit lik din zabbuġa l-lajbirik surbert, hija. Ixħazin. Lip, il-ek ma tiġi zzurna. Mis-sewa, imissek tiġi tarana aktar ta' spiss. U mux dawk iġġiġ titfolli jgħanna surbert. Nofsir jows dok li juma, mbat jgħanna mussa naqbat un iġi jgħakki. Mela sewa għalet, trabbejtu tlita f'dik id-dar. Le, trabbejna fl-istitut, ma' s-sorijiet, ftit il-bot. Imma mbat meta uħti Bennardet s-soru. Għalqet 16 sena, ħaditna magħha nejxu fil-palazz. Ma nafx kif qatt ma semmejta magħna la mew laqas ma' John, kontu qiskom maħwa. Mhux ma semmejtix ma semmejtix, għandek tajt intkom tinsew ta'. Miegħi żgur qatt ma semmejta. Imma lil John żgur semmejtilu. Deher li ma jafix, għalmenu l-bira hekk ksibt jien. Ma nafx għalfejn reġa' ġiet, għax laqas biss tajt għandha familja. Dissa xurilu mitra r-raġel, u xtaqt tiġi żżur il-dawk in-nies li kienet taf meta kienet għadha Malta. Mela daqt tara għawta. John diġa offrila biex iġibgħu ruħi. Lieħor, u x'qalet il-Palestinjana? Tixtieq, imma l-ewwel tixtieq tara d-dar. Għax għandukom bħalissa kulħadd qed jaqalu għaliha dik id-dar issa li waqgħet f'idejna. Dik oħra minn dawk, Michelle. Kif? Oh, li tgħix fil-passat u fin-nostalġija. Jiena nispera li mussa taqla li komplikazzjonijiet. Issa patant iġiba li din il-mara żiża Klara. Għal-persuna li trabbit miegħek qed ninnota li hemm xi ftit tal-animożità fi kliemek. Le ruħi lanqas xejn, imma l-fattu li Michelle kienet tmur tajjeb moħħti. Għaliex peress li jiena kont aktar matura minnhom. U bla Rose. Insomma. Ma jnejha dejjem jikluha kienet għall-irġiel. Toqgħod tajt il-bieraħ veru meta konna d-dar, il-ħin kollu li jġhom di tħares meta konna qegħdin nitkellmu. M'intix tgħira r-raġel hux. Tiġi ommu. Skużani, ma rridx nimbarazzak.
Imma l-biraħ ħassejtni skomda qudiem il-mara tiegħek. Minn hemm nella mhux qiegħda miegħi llum. Aħfilli, ma m'għandekx idea kemm qed nieħu pjaċir narak wara da żmien kollu. Isma, nispera li ma ħaċċalit li ma bqax niftakrek, ma naħliflek li wiċċek familjari ma m'għandilha bda memorji tiegħek. Stramba, jiena tlaqt lejn is-Sirja meta kellek biss 10 snin. Sakemm kellek 8 snin kont għadni narak kuljum. Forsi mdilt. Jista' jkun. Imma int ma mdilt xejn. Xtaqt nistaqsik xi ħaġa ma stajtx qudiem il-mara. Tifhem diex ħażin, taf x'imma l-mara nixtieq ħalliha barra mill-modi tiegħi. It-tzija u l-mama kif kienu jmorru flimkien? Normali, aħwa normali. Imma x'qed tistenna li ngħidlek, John? Min laqas jinstess ma naf. Ara, irridek tifhem li l-mama tiegħek u t-tzija Ben kienu speċjali ħafna lija. U l-ġenituri tiegħek għadhom. Nisni ħadtek għandhom. Nistajt mort waħdi. Bħalma sibt fejn toqgħod int, kont insib fejn joqgħdu huma mhux hekk? Malax ma mortx. L-ewwel rid nara lilek. Rid narak f'kont se toħodni. Kieku warrabni jew ma ridx taf bija. M'għaliex għandi nagħmel hekk? Jien qlajt ħafna fuq wiċċi John. Fil-pajjiż fejjex trajt ħafna moħrija tradiment u mewt. Xejn ma ninieħu bi kbir. L-importanza seqsik xi ħaġa oħra. Lil-ċensu. Tarrazzet? Tiftakru? Kifinu, għadu ħajrit najt, kifinu. Semmejtek miegħu, jiftakrek ħafna lilek. Possibli, baqajt iżżomm kuntatt miegħu da żmien koll. Mhux eżatt, meta t-tzija daħlet Soru ma bqajniex noqogħdu hemm, u ma bqajtx naraħ. Qed nlaqek miegħu. L-ewwel mal-ġenituri tiegħek. L-ewwel ma' ċensu. Għadek tħobbu daqshekk. Kemm il-nil uriet dik id-dar u ltqajt ma' ċensu, inħossni li nġbidt ħafna li ħiva. Irrid nara dik id-dar, John. L-ewwel tkellem il-ċensu ma tban naraw. Iva, waqbu f'postu dak il-ġlek, Robert, marelli ġvizzi u għandek. Your wish is my command. Ara sejjer. Ejma, Robert, taf xinu il-wix tiegħi? Li tirranġa naqra dik ir-ras mawġa li għandek. Tibżax, tiegħek ma ddumx ma se titgħawweġ b'dak li pett nar kollu. Taf x'jgħidu fuq minnu fissat f'xaru? Le, ma naf, x'jgħidu? Lill-kuxjenza ma tantx tajba. U l-ħin kollu jippettna biex forsi xi darba ma teqpax imħabbla. Mela tiegħek is-settjata ta'? Fej mort il-lejla lil min mort slaħ ġburdat għandek. Jien dejjem ferħan biex inferraħ lilek, almenu nipprova. Taf kif tagħmilni ferħana lili? Mur u prova biħdik id-dar. Dik id-dar mhix tiegħi, imma tal-Aziz ibnek. Mela sibu u prova perswadih biex ibiħħa. Klara. Klara, għaliex tħalli l-affarijiet ta' madwarek jinkwetawk daqshekk? Għaliex tobgħodha daqshekk dik id-dar? Nistax għaliha dik id-dar. Irrid naqta' kull irbit u konnessjoni li għandi ma' dik id-dar, Robert. Imħabba fiha? Imħabba f'min? Ma nafx, għajdli int. Jekk mhux imħabba oħdok. Forsi imħabba Michel? Ah, għax issa reġgħu Michel fostna. Qed niskanta kif għadha baġġiex tarana. Speċjalment lilek. M'għandix għalfejn l-irbit politiku li kien hemm bejniedna jien kont qtajtu għal kollox. U l-irbit ieħor. M'hemmx irbit ieħor. U tagħmilx bħal ibnek moħħok kollu fantażiji. Tkunx kattiv. Tkunx vojta! Nannu kien kollu tlabli b'vojt, u tennaħ frankuni. Xi trid tgħid biha? Li tlabli b'vojt hija marda tal-familja tiegħi? Le. Imma forsi il-fissazzjoni iva.
Isa, tiħ skossi, għor forsi tiftħu siħe. Sorry? Għatlek iftħu. Iftħu, mela ma tixtara xe jemmem ġew? Lea. Mela l-fejn qed issabbat ma dak il-bib. Ħsibt li hemm xi ħaġa huwa. Jista' jkun. Jista' jkun. Kien hemm żmien meta kienu joqogħdu ħafna nies f'dik id-dar. Missa vojta. Vojta. Mela sejjer, taf fi xed fakkarni nara kemm. Darba f'dik id-dar waqgħet mara l-isfel. Taf kemm kien ħarġilha dem? L-art! Imlieta bid-dem. Imlieta. Naraw x'nagħmlu aħna jew? Oh, x'hemm morru d-dar tagħna. Inti min semmijilek id-dar? Għalhekk ġibtni posta dla. Jena sabaħjar ma tajtekx daqsekx tixrob, eh? Għalix, kikurit nixrob, għan setu għafni jend. Ligu kont raġel, naqbdek issa, unja dok li jiddar. Eh, mela mintix. Ġminix? Raġel? Kikot li tkun taf, naħseb nafx għandek ta' mille? Isma, jenċi xsib nix tfajla, jek jen jew? Le, kiku ma t-interessanix, le? Mex interessak fija. Enti, jom. Inti t-interessani, kifin? Ek, naħseb li inti li ktarot fajla li kemm li naf. Alright, alright, mort isma. Għaliex? Għax hekk kemm bżonn. Jaqgħu hemm xi ħadd ieħor? Jistajkom? Mela x'qed tagħmel hawnhekk? Għax jien min ta' ħadd. Jien tiegħi n-nifsi. Mertu għab il-ħattu. Nkunu ħbibu. ħbibu. Għajom marru d-dar. Ma dakx kamat li ma tixtmu li d-dar. Għuja, reġa bdili, ju. Marru d-dar. Illi hija strettament kontra ir-regoli tagħna li jinżamm djarju. Naturalment in-novizzi tagħna kollha jistgħu jibdew djarju meta jibdew il-ħajja konventwali tagħhom. Ma basta dan id-djarju ma jkunx mibdi fil-ħajja tagħhom qabel il-konvent. Qed nifhmek. Ma allura kif? Sobna dik hija xi ħajja ta' qaddisa hawnhekk f'dan il-konvent. U ninsab konvinta li battiet bil-posta. Għal dan in-nuqqas uman żgħir tagħha. U dan id-djarju kont taf bih int? Le, ta' skulli le. Imma sur Bernardet esiġijiet fit-testament tagħha li jekk int Michel Chamou terġa' tiġi lura Malta, jien għandi naqra lek silta minnu. Taqshekk biss? Taqshekk biss. U d-djarju? Naturalment jibqa' proprjetà tal-kunvent. Il-ċranet li għamilt nimxi fil-kampanja ma' ġonċensu. Kien il-ċranet li ma' ninsaqat. Il-passiġġati tagħna. Il-qari. Il-talb. Fl-aħħar sibt li kont sibt il-kuntentizza li ħadd ma' seta'. Klara kellha r-raġel fi xtieda u Michel. Michel kienet aljenata ħafna f'dak li kien qed jiġri fil-vant nofsani. Osseb li għal darba oħra f'ħajti kienu ser iħalluni ngawdi dak lis-sinjorella ridni ngawdi. Imma kont imqarqa. Klara u Michel kienu li kollu jiftehmu minn warajja. U għalkemm lil Klara kont ftit jew wisq inkun nafx kien ikollha fuq moħħha.
Michel. Għat musajt nafda. It-traditni darba. Kont induna li ma kienxu pjaċir li kont il-qatta daqsek ħin mi għaw. Qatta daqsek ħin mi għaw l-ġon. Għalla volja ma kienx tritturini. Tal-leħ xi drag dak it-tifel kienet tgħidli. Jew, mhux aħjar jibda jistudja ftit waħdu. Tajt Michel. Irġajt ma stajtx narqod. Il-ħsib biss qiegħed tifnini. Michel tejra għalija. U jekk Sinjorella qiegħda tippjana xi ħaġa minn warajja, wara dak kollu li għamiltilha. Ħatbaqa'. Ma diġa ser ix-xogħol? Ma qabel għandha għadja. X'għadja? Għadja. Għax ma tgħidx tgħidli ġol. Ħassa xu ċaħda. Mela għajdli. Il-beraħ ma tgħidx każ imma naf li tlaqt kmieni għax-xogħol minn hawn. L-istess qadja kellek. Iva. Għajd! Għax qabel qed imur nimxi daqsxejn. Dej id-dar. Qalb il-kampanja. Inħossni tajjeb Marija. Tajjeb għalmi. Għalija. Xolet mur? Ta' zgullet mur. Fixin? Fil-ħin, tibżax, inlaħħajet. John, mux... Marija, għet jisid l-ħin, ħasra. Kont nafu bl-amment hawn. L-istess għadu? L-istess, ħlif dik id-dar. Emmada. Emmada. Imma m'hemm ħadd jgħix fiha. Forsi dak hu d-destin tagħha. Tkun vojta. Jekk iddur id-dinja kollha, ma hawn imkien għalik John ħlif ġo dik id-dar. U għalik fejn hawn? Għalhekk ġejt lura. Biex nara. Ċensu, kemm qed nuh pjaċir li qed nerġa' narak. Għaddew ħafna snin, imma għidli li qed tarafni. Għajnejja ma għadhomx li kienu. Hemm iva. Qed nafak tibżux. Qed nafak. Aw, trabel. Il-lejla fejn se tkun? Għal xi seba hekk. Żgur? Okej, bye. Flartijiet okkupati fost il-miżerja u l-moħrija. Laqgħa bħal din kont noħlom biha kuljum. Kont insib is-sabar biss fil-weda miegħi nnifsi li xi darba qatt niġi lura. Minn dejjem hekk kien hemm, Michel. Ix-xogħol għalik kien jiġi l-ewwel u qebel kollox, u qebel kulħadd. Ħallejt kollox warajk
ma kelli xazla. Rosak da zunqar. U sventurata. Imma determinata. Jien m'għandniex l-istess mara li konċens. Rajtu għamilt wisq affarijiet biex nibqa l-istess. Insomma sa, dok irħilu, dok għan passut, il-passut għadda u mor. Issa u jed, ftit ftit, killa sa terġew tiġu miħi. Minn barra Bernardet. Kun taf li mietet? Iva, għalli ġanni. Kos jien, minn kellu jgħidu li għalli nora ġanni sa jimbidel kellex. Mietet Ben u mbidel id-destin ta' kulħadd. Kemm qed nuqgost nhar aktċess. Għadek l-istess. Tub il-kodba u l-għalqa. Ir-razzett l-antik sar minnu. Dika għalaq l-ċens. Stajt bqajt fih kieku korrett imma bħala post kien spuċċa u tmerber. Mbagħad l-istess waqt sebtam. Xorta viċini. Bish. Bish. Ara, illum sa tamelli bħala ħar darba, illum koka bis ħanġiblek. Ma inti ġib li trita, ħatkun għaddit tiegħek, ħatkun rixta raġel. Tania, tlaqna? Ara li jor fej. Umbat ngħidlek, imxi. U għajja t-ħat t-ġeġi ġi, imxi. Issa ma t-nispiegħar. Sejġi, please. Għarrejt se tlaqani ma xi ħadd, imma ma' min u għalfej u x'suppost jiena. Jisimha Michelle. Issa ebdejna. Trabbit mal-mama u mat-tsija Ben. Isma, il-mama ġiela qatlek li. Li? Li xiex? Ħalija. Dalwaqt inkunu nafu tibżax. Fejn is-sorpriża tiegħi? Tania, Michelle. Ja, Marjama. Possibbli. Isek qed tara lilha. Nil-min x'għandi. John, immorru x'imkien nitkellmu għalkwit. Tiddejja int għandha ħadja importanti. Ah, sewwa! Jalek ġibtekha biex nlaqek ma' Michelle. U titkellmu ftit flimkien. Le John, mis-sewwa tħallina weħedna. Għal darb'oħra, żgur. Xtaqt nara reazzjoni tijak, meta tara l-Tanja. Ġifi, imma lil minni ġbajjien. Nizzija Ben, tiġba nizzija Ben. Imma possibli ħad qatt ma qallek li għandek il-witch perfetta tzija Ben? Le, u familja b'daba t'għandi. U le, imma lura, qatt ma rajta qatt ma lqajt magħha jew ra xi ritratt? Le, ma bħalissa ħalef nisma' fuqha m'iniex. Tal-għaġib, ħanajlek isti qed nara lila tamparek. Għal xi momenti mort lura fi żmien, ħafna lura fi żmien. Mela lek isek rajt ruħ x'in rajt lili. Missa daqshekk fuq it-tsija. Inti, x'inti tagħmel? Għadek tistudja? L-università. Trossit. U wara? Soru. Dik il-istorja kollha ċens. Kif qiegħed tiskantuni ħej. U kieku kellek tara int. L-istess tagħmel. Mel int għodok hawn xi tofu. Ma għax ħagġib bifrikwet mummok! Uwe, jwa, sejra! Xtejlek. Tibżax jissa wassala jenċenz. Ek jowek irrid nitlaq għax sar il-ħin.
Biss, għada jow pita għada ċens, illa aħħam jek, u tara kif tibqa skantat. Għandu, faħmel ent, jen iħazzew, illi u għaxen sena naħlem bija l-insitek, eġġi bħalju għasawussa. Inta għaddaħu ċek, menem xum marru. Bessjoni, zi. Kun imbirka. Tiftakara xejn id-dar il-kbira. Tas-Soru. Le, dik naf li kont ngħix fiha sakemm kelli ġiet tu jew tri. Imbagħad hu vjajna, mbagħad morna l-belt, mbagħad wara morna l-Madlina. U qatt ma tħalt fija minn dakinhar? Ma jridniex il-ħelu hija. Ma jridekx? Ma jridniex, sar misterjuż daqs ma nafxix. Mela mhux tab xejn li lanqas lili ma jridni nidħol. Nas lilek. Jinan di suspettar xiex ma jieċi daħalli li ma lilek. Xie darba ma jkun xtaf għall-lumu, ninżan kellem l-lumu l-missirek. L-missiri tafu? Le, ma nafux, ma nishtiq nser nafu. L-lumu kien dinna fa' snin, minn meta kondu l-qodu għawnek. Id-darbi ġen ħafna ta' unux. Il-kbira? Eh. Ma mwara jada? Għaddi miħdeja. Int meċ li sallek il-ħin. Mule, tziju jadġibom xiftit. Dakax maħux pjaċir għana nisera wahdi fid-lama lek. Insomma, u daċħin imwarra pa' un tafx. U għamnek jinnna fu blamment. Mux kull jom minna unaddi. U għaj, jahudni. Ok. Nħorġu? Immet li xe tibżam it-lam? Eħe. Allura? Ħana ra nibżax meta nkun miegħek. Nitħlu? Issa? Issa. Ma nafx. Jaqo ma tidnix nitħol id-dar tijak? Le, nishtiqek. Ma taġi xosni kondu bħal issa, mux aħjar binar. Għandek ċu jibit? Uwejja, diri għana. Il-kurzita. Minem? Ara l-min qetna ara kem kibber. Deħer fija? Nafek xim kelli lek? Inti forsi ma tiftakarni xim ma jena niftakrek. Jena rajt ħafna affarijiet minnaw. Imissa la diħel fija jent. Forsi ma nibqa nara xejn nisjet. Forsi ma nibqa nara xejn nisjet. Dalle, disia,
ħin imwedi da sigrit maqudin issa żmien u l-ħina tifsira tintul jina Nara bismillah min u qaytim la tisira.